mela darba il-boss tiegħi wieħed mill-bosses kiteb li għandna bżonn goldfish. Tgħiduli xi fejn għaddilu minn moħħu u mort nixi goldfish. Il-boss li ieħor. Imma bħala skript għax ma nafix. Mela, diġà ħint li hemm ġiex bosses fiha. Immissa ħa taqleb fuq il-boss li ieħor. Il-boss li ieħor ġarra miegħu fil-karozza. U mid-dar tiegħu sal-office li m'hemmx ħafna bot kienet ħataqalu ma nafx kemm il-darba. Ma nafx minn ma ħseb waqgħu. Ma sorry taħ nistaqsik. Din goldfish, x'għandha x'taqsam max-xogħol? Għax kellna bżonn nax-xogħol. Ġifieri tkun taħdem akwarium eżempju. Għax għandha l-ħut. Komplejna, komplejna ma telfuwix. Imbagħad ġarrejta jiena dil-goldfish, imma jiena kont fuq kont Bluetooth mhux bil-mobile ma' widnejja. Imma nsejta. Tasal roundabout, indawar, u dil-bawl tal-goldfish iddur ġiex dawri ġol karozza u kull ma bdejt nisma li dil-ħuta qiegħda x'imkien dak is-sit. U soqt sakemm naslu fil-post tal-filming u ċempilt il-kollega oħra u qed lu niżel bawl miegħek għax il-ħuta qed tmut inna u għandna bżonna. U da minu. U mux għax għandek bżonna għax it's a living organism. Iktar minn xej, iktar minn xej. U da minu li nizel. Jek dejjem ifjera dil-istoria. Li nizel biex jaqba til-ħuta b'dej. Mux għet nil-leġittimizzat. Allegatament. Allegatament anka ta' ġiex boss hija ok. Allegazzjon. Kompli. B'dej li mux għanaqba ta' biex til-ħuta. Il-kollega. Il-kollega. U minna u minnem dil-ħuta salvat. Il-boss id-deċida li joħodha miegħu id-dar biex itija lit-tifel. Irabbija. U għamirnila mixin imma tfajnila fl-ixkun biex dil-ħuta żgur ma toħroġ. U l-batniha bis-seat belt. Wara ftit, il-boss jgħid ċempilli u qal asħat hemmen. Imma dil-ħuta reġgħet waqgħet. U jien filli qed nitħaq. Imma wara għandu ngħid li l-boss tiegħi kien bil-karozza tiegħi. Bil-ħuta ġo tiegħi waqgħet u għamilt ġimgħa u nofs riħat il-maqiet ġo l-karozza ma stajn neħilsu. Vera kredibbli ma nafx ikun. Però m'għandix idea kif. Goldfish Kate. Goldfish Kate għadha ħajja. Alla jibrika, survivor. She managed. She managed. Min jafx familja sewa. Oh. Tajba.